Iffirmat l-ewwel ftehim kollettiv għal ħaddiema amministrattivi tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS f'26 sena. Dan il-ftehim li beda japplika mill-ewwel ta' Jannar 2017 jiggarantixxi li jibqa' dej tul il-5 snin li ġejjin u se jtejjeb sostanzjalment il-kundizzjoni tal-ħaddiema amministrattivi tal-ITS. Apparti minn żieda fil-pagi l-ħaddiema amministrattivi se jbenefikaw minn stabilità fuq il-post tax-xogħol u se jkunu wkoll koperti minn assigurazzjoni tas-saħħa. F'din l-okkażjoni ntqal kif b'tibdiliet fil-ħinijiet tax-xogħol l-ITS ser ikun tiktar effiċjenza speċjalment b'korsi ġodda inkluż id-degree. Dwar l-iffirmar il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis qal li dan huwa pass importanti għal ħaddiema fih dan l-ITS li trawhem l-istudenti turistiċi għal futur fih dan l-industrija tat-turiżmu. Daw kienu ħaddiema li kienu fi grey area, ħaddiema amministrattivi tal-istitut. L-istitut huwa magħmul mill-akkademja, però hemm ħaddiema amministrattivi li jaqdu rwol importanti. U rajna il-nasnin għaddejjin fil-fatt mill-bidu ta' din leġislatura kif se nirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom u mhux talli tajnihom kundizzjonijiet aħjar bil-ftehim li ntlaħaq imma tajnihom benefiċċji bħal pereżempju health insurance cover. Dan kollu sar li nagħtu dinjiet aħjar il-ħaddiema tal-ITS. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech qal li dan il-ftehim kollettiv wasal wara sentejn ta' diskussjonijiet mal-General Workers Union li se jfisser regolarizzazzjoni adattata. Diskussjonijiet li waslu biex għall-ewwel darba il-ħaddiema jaħdmu fi struttura li tihom dinjità u għarfien għall-ħidma tagħhom.